Ir-rapport tal-Indiċi dwar l-ugwaljanza bejn in-nisa u l-irġiel jindika li l-ammont ta' nisa fil-Parlament u fuq bordijiet f'Malta sentejn ilu kien wieħed baxx ħafna meta mqabbel mal-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Malta kellha medja baxxa ta' ftit aktar minn 10% ta' nisa f'kariga ministerjali waqt li l-medja Ewropea kienet ta' ftit anqas minn 27%. Persentaġġ baxx ħafna meta mqabbel man-numru ta' ministri irġiel f'pajjiżna li jisboq sew il-medja Ewropea persentaġġ ta' ftit anqas minn 90%. L-indiċi juru wkoll kif in-numru ta' nisa fuq bordijiet f'Malta kien biss ta' ftit anqas minn 4% waqt li l-medja Ewropea ikkważi ta' 22%. Il-Membru Parlamentari Ewropew Miriam Dalli qalet li dawn iċ-ċifri huma ta' tħassib. Minkejja li morna tajjeb f'diversi oqsma jibqa' inkwetanti l-ammont baxx ta' nisa li għandna jirrappreżentawna fil-Parlament u anki l-ammont baxx ta' nisa li fir-realtà qegħdin jieħdu d-deċiżjonijiet sew fil-qasam politiku imma anki fil-qasam ta' bordijiet. U naħseb din hija xi ħaġa li rridu naġixxu dwarha u rridu naġixxu issa. Jekk maħna ser nagħmlu xejn ħanibqgħu fl-istess sitwazzjoni li qegħdin fiha bħalissa u li bqajna fiha f'dawn l-aħħar 10 snin. Ir-rapport ippubblikat mill-Istitut Ewropew għall-ugwaljanza tal-ġeneru juri li t-tħul ta' miżuri leġislattivi u dibattiti politiċi b'saħħithom waslu għat tnaqqis fid-diskrepanza bejn nisa u irġiel fil-Parlament tal-Istati Membri u anke fil-bordijiet ta' korporazzjonijiet. Fil-fatt il-Gvern diġà ħa azzjoni biex tiżdied ir-rappreżentanza femminili. Fl-opinjoni tiegħi dan ir-rapport u dawn il-figuri jiġġustifikaw il-pożizzjoni tal-Gvern li rrid idaħħal u jara li jkollu 40% nisa fuq il-bordijiet u fuq kollox huwa importanti li nieħdu inizjattivi pożittivi. Fosthom ukoll il-programm Lead li bħala Partit Laburista nidejna. U huwa importantissimu li ikonna diskussjoni sinċira, diskussjoni onesta biex naraw kif verament se nindirizzaw dan l-iżbilanċ li jeżisti. L-indiċi jindika żieda fl-ammont ta' nisa li daħlu fid-dinja tax-xogħol. Fil-fatt bejn l-2012 u l-2015 dawn żdiedu bi 3.6%. Iżda min-naħa l-oħra in-numru ta' ommijiet li qed jitlu fid-dinja tax-xogħol għadu wieħed baxx. Però jibqa' inkwetanti l-ammont ta' nisa bit-tfal li fir-realtà qegħdin jikkontribwixxu u qegħdin joħorġu jaħdmu. U allura nemmen li dan jiġġustifika l-inizjattiva tal-Gvern li joffri childcare bla ħlas lil koppji li għandhom it-tfal biex il-ħiliet tagħhom u l-kontribut tagħhom ikun qed jagħmel parti mill-parteċipazzjoni fil-suq tax-xogħol u fid-dinja tax-xogħol f'pajjiżna.